Il-każ li tant qajjema fil-jiem li għaddew tal-Ministru Anton Refalo u r-rabta tiegħu ma' residenza fil-Qala Għawdex li fija allegatament kien qatta żmien il-boss mafjuż Totorina dawwar l-attenzjoni tal-midja Taljana fuq dak li għaddej f'pajjiżna u tmexxija tal-Gvern Malti. Dan kien żvelat is-sibt f'analiżi pubblikata mill-ġurnal In-Nazzjon. Wieħed minn dawn ir-rapporti fil-midja Taljana der matul din il-ġimgħa fil-gazzetta influenti La Siċilja fejn ingħad li Malta qed tkun użata minn Cosa Nostra biex jinħaslu flus illeċiti permezz ta' kumpaniji varji li għalkemm huma liċenzjati legalment huma fil-fatt immexxi minn individwi mdaħlin fil-mafja Siċiljana. L-artiklu jallega wkoll li hemm kuntatti bejn il-mafja u l-politika biex ikunu protetti interessi ekonomiċi mafjużi. Finalment ir-rapport jaqgħad saħansitra dawn il-maniġġi man-nies tal-boss mafjuż ieħor Matteo Messina Denaro u jallegaw li għandu konnessjoni mal-famuża kumpanija 17 Black li kienet reġistrata f'Dubaj u li tissemmit f'pajjiżna inkluż mill-ġurnalista assassinata Defni Caruana Galizja fil-kuntest ta' persuni qrib ferm tal-Partit Laburista. Dawn l-iżviluppi kollha jafu l-bidu tagħhom minn nhar it-tnejn meta l-istazzjon Rai 3 xandar servizz li fih ġurnalist Taljan kien qed jinvestiga r-rabtiet li kellha l-mafja ta' Cosa Nostra u l-mafjuż Totorina Misrin Sebgħin fejn ir-residenti tal-post indikawlu żewġ proprjetajiet li Rina kien joqgħod fihom, proprjetà fl-Arb u oħra fil-Qala li ma' proprjetà qiegħda il-Ministru Refalo bil-kera. Iż-żewġ proprjetajiet saħansitra ntarfu minn persuna li kien qrib ħafna ta' Totorina anke meta kien iżur il-Gżira Awċija. Il-Prim Ministru Roberta Bela insista mal-ġurnalisti li Anton Refalo kera din il-villa minant mara Taljana fl-2002 imma mhux pożizzjoni jgħid jekk din il-mara hix ħajja jew mejta. Sorsi li tkellmu ma' Net News allegaw li Anton Refalo ma joqgħodx f'din il-proprjetà fil-Qala b'veduta unika tal-Port tal-Imġar iżda allegatament juża bħala stor għad diversi pitturi ta' preġu li kollezzjona. Dan saħansitra jiġdu l-fatt li anke meta l-midja Taljana insertatu dieħel fl-imsemmija dar kien qed iħodd pittura minn van.